L-sfidi fuq l-infrastruttura, l-carrying capacity, iż-żieda fil-popolazzjoni dawn kienu kollha temi li semmew waqt il-programm Net Live fejn bħala mistieden kien hemm il-President tal-MHRA Tony Zara li tkellem fuq il-carrying capacity report li sar mill-kumpanija Deloitte flimkien mal-MHRA dwar il-bżonn li naraw kemm pajjiżna jista' jlaħħaq mad-domanda tat-turisti li jżuru Malta. Kemm għandna kmamar, kemm għandna sodot tat-turisti u dan għamilnieh l-ewwel wieħed li għamilna kien xi 3 snin ilu. U l-Carrying Capacity Report qal aħna bħalissa għandna kmamar illi biżżejjed biex jilħqu 3 miljuni. Kemm għandna iktar kmamar qegħdin ġol pipeline? Matul din l-intervista, Zara tkellem fuq il-pressjoni tat-turizmu fuq l-infrastruttura fejn qal li s-sitwazzjoni preżenti turi illi pajjiżna għandu problema fid-dranaġġ, speċjalment f'lokalitajiet bħal San Pawl il-Baħar, u li jeħtieġ isir l-investiment fid-dranaġġ. Il-bottlenecks illi għandu il-pajjiż biex dawn l-4.7 li jiġu inkunu nistgħu nilqawhom tajjeb u intuhom sodisfazzjoni u dejna pereżempju billi rajna id-dranaġġ. Id-dranaġġ ġo San Pawl il-Baħar illum ma jiflaħx in-nies li għandu hemmhekk. Barra minn hekk, Tony Zara saq kif pajjiżna jeħtieġ ikollu viżjoni ċara fil-qasam tat-turiżmu e kif tenna li f'Malta neqsim minn viżjoni ċara u pjan fit-tul għal dan is-settur. Li jrid ikollok hija l-viżjoni. Il-viżjoni tagħna x'inhija? U il-pajjiż dejjem għadda minn perjodi fejn il-viżjoni ma kienx ċara. Il-viżjoni llum tagħna x'inhija? Fejn irridu mmorru? Il-President tal-MHRA qal illi jrid ikun hawn managed tourism u turiżmu ta' kwalità sabiex dan jirrendi benefiċċju u r-riżultati neċessarji fl-ekonomija ta' Malta. Tony Zara insista li l-pajjiż irid ikollu għanijiet ċari u jiffoka fuq x'għandha tkun it-triq il qudiem għal dan il-qasam.